Irreġistrata żieda fin-numru ta' turisti li żaru pajjiżna matul ix-xahar ta' Ġunju, meta kkumparat mal-istess xahar tas-sena li għaddiet it-turisti li żaru pajjiżna żdiedu bi 11%. Dan ħareġ minn rapport ippubblikat minn l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. L-istatistika turi li matul ix-xahar ta' Ġunju ġew f'pajjiżna kważi 163,000 turist. Barra minn hekk ġew ukoll 2,500 turist li qattaw lejl fuq cruise liner f'pajjiżna. Iż-żieda kienet irreġistrata kemm fin-numru ta' turisti li ġew pajjiżna fuq btala kif ukoll fin-numru ta' turisti li ġew Malta minħabba n-negozju. B'ħax-xhur ta' qabel il-biċċa l-kbira tat-turisti ġew minn stati membri tal-Unjoni Ewropea. L-akbar numru ta' turisti li żaru pajjiżna għal darb'oħra reġgħu kienu Ingliżi, segwiti mit-Taljani, mill-Ġermaniżi u mill-Franċiżi. Min-naħa l-oħra żdiedu bi kważi 40% t-turisti li ġew minn stati li mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea. Ġiet irreġistrata wkoll żieda fin-numru tal-jieli li t-turisti qattaw f'pajjiżna. Fil-fatt aktar minn 103,000 minn fost dawk li jażlu Malta bħala d-destinazzjoni tagħhom qattaw aktar minn 7 jieli f'pajjiżna. Ir-rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li fl-ewwel nofs ta' din is-sena it-turisti li żaru pajjiżna nefqu madwar 544 miljun euro. 12% aktar meta kkumparat mal-ammonti li nefqu t-turisti f'pajjiżna fl-ewwel nofs tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li din is-sena kull turisti li żar pajjiżna sal-aħħar ta' Ġunju nefaq medja ta' 815 euro.